Erba' laqgħa tal-Gvern. Dan kien il-kliem li għażel juża l-Partit Nazzjonalista f'attakk qawwi u insensittiv li kien fetaħ fil-konfront tal-Brigadier Ġeffri Kurmi, id-Deputat Kap Kmandant Mark Mallija u membri oħra tal-Forzi Armati ta' Malta li nataw promozzjonijiet fl-2013. Attakk li sfuma fix-xejn wara li fil-qorti nstab li ma kien hemm xejn illegali f'dawn il-promozzjonijiet. Fil-fatt fis-sentenza, il-prim imħallef Mark Ketkuti qal li skont il-liġi sabiex tingħata promozzjoni għandha tingħata ħarsa lejn l-effiċjenza u l-kariga partikolari li tkun trid tiġi mimlija. Il-qorti sabet ukoll li fil-konfront tal-Brigadier u Deputat Kap Kmandant il-promozzjonijiet kienu meritati grazzi wkoll għal bosta kwalifiki li kellhom. Dwar dan huwa news tkellem mad-Deputat Laburista u ex-Ministru għall-Intern Manuel Mallija. Hawnhekk għandna sentenza illi fil-fatt qed iġġib fix-xejn dak l-oppożizzjoni dejjem saħqet. Infatti jiena nikkwota mis-sentenza. Il-qorti qalet dal-kliem testwalment dan l-ilment m'għandux missewwa u għandu jiġi miċħud. Dr. Mallija fakkar fl-attakki insensati tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Gvern u dawn l-individwi. Fil-fatt kien id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li refera għal dawn il-membri tal-Forzi Armati bħala erba' laqgħa tal-Gvern. Tkellimna dwar il-promotion il ingħataw erba' laqgħa tal-Gvern. Azzopardi ma kienx waħdu jmexxi dan l-attakk. Snin wara, John Eborġ li kontesta għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kompla jżeblaħ lil dawn il-persuni. Insult lill-istess membri tal-Forzi Armata m'għandhomx il-kompetenzi neċessarji. Intant fis-tqarrija l-Partit Laburista fakkar kif l-attakki lejn il-Forzi Armati ta' Malta mill-Partit Nazzjonalista ma waqfux hemmhekk. Kien sa ftit żmien ilu l-Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delija rid jibgħat lill-Brigadieru l-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 omorhom il-ħabs wara denunzi li ressaq l-istess Jason Azzopardi. Il-Partit Laburista qal li l-Forzi Armati ta' Malta dejjem għamlet lil Malta kburija u temm jgħid li wieħed jittama li din is-sentenza tiftaħ għajnejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit tal-Pjetà jibdel l-attitudni tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.